Il-kampanja ta' neutering tal-qtates issa dal-waqt tal-aqsena u sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon spiegawna illi n-nies li jaħdmu f'dan il-qasam qed jaraw li hemm numru ta' affarijiet li jixtiequ li jinbidlu meta din il-kampanja terġa' tiġi mġedda. Għandek dawk in-nies anzjani li ma jsuqux u l-klinik tkun tinstab f'lokalità li dawn ma jistgħux jilħquha. Number 2, il-fatt li inti jkollok ċertu nies li ma jafux jaqbdu l-qtates ta' barra jew ma jkollhomx is-saħħa jew ma jkollhomx għodda biex jaqbdu l-qtates ta' barra. Il-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, l-Animal Welfare Department li jinstab ħalluqa, dak qed jiġi offrut dak is-servizz, però xorta b'ħafna nies jgħidulna jiena għandi 70 sena, għandi 80 sena, jiena ma niflaħx inqandel, jiena ma niflaħx noħodhom jiena jew jiena ma nsuqx pereżempju. Allura qegħdin taraw li fil-ġranet li ġejjin nisimgħu wkoll li jkun hemm l-għajnuna mingħand nies li jagħmlu dan ix-xogħol u dan in-nies jitħallsu għax-xogħol tagħhom. Dwar dawn l-anzjani Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd jekk taħsibx li hemm bżonn li tiżdied l-għajnuna li tiġi offruta lilhom. Il-kampanja Malta u għawġa xi taħdem daqsxejn differenti. Intom ma titħajrux li anke f'Malta issir kif issiraw ġifri bl-għajnuna tal-Animal Welfare u anke l-SPCA qed insaqsik għax naħseb taf li ħafna minnhom ikunu anzjani u dawn m'għandhomx is-saħħa li jitrepjawhom huma. Għana hemm diversi trappers li anke huma msejħa propju minn din il-campaign manager li qiegħda tuħsib neutering campaign. Dan meta Net News jinsab informat li minkejja x-xogħol eċċellenti li qed tagħmel il-manager ta' din il-kampanja, ix-xogħol huwa kbir wisq għal persuna waħda. Is-sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw ukoll li bosta volontieri jixtiequ jaraw titjib fil-kura li dawn il-qtates jingħataw wara li jiġu imsewwija kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Tamaw ukoll li jkun hemm xi forma ta' recovery service għaliex għax inti meta jkollok attusi huwa mejl raġel stess maskil dak tkun tista' tħarbu pereżempju iktar tard dik il-lejla stess jew l-għada fil-kolonja tiegħu u fl-erja fejn dan ikun inġabar, però n-nisa jridu nżommuhom mal-inqas 5 ijiem żgur għaliex għax dawn ikollhom il-ponti minn ġewwa u l-ponti minn barra u l-qattus jista' jilaq dawk il-ponti u faċilment jiftaħ anke għalkemm tkun ferita vera żgħira imma jaf jiftaħha. Allura aħna nkunu rridu li l-qattus il-females ġifieri n-nisa sess femminil jinżammu għal dawk il-5 ijiem sakemm taqgħet il-ferita nkunu nistgħu nagħtuhom l-antibiotiċi wkoll. Sfortunatament għalissa qed nitkellem illum fil-preżent m'għandniex post li jista' joffri dan is-servizz tal-recovery service. Skont il-liġi kull qattus li jixbarra u li m'għandux kien u li għandu iktar minn 4 xhur għandu jiġi msewwi. Meta qattus ikattar barra dawn jgħaddu minn tbatija kbira, kif ħafna drabi jiġu attakkati minn parasita barra li jkunu esposti għall-elementi tat-temp kif ukoll briskju li jittajru.